Dwar nofsinhar tajjeb lil kulħadd. Madwar id-dinja il-prospetti ekonomiċi qegħdin dejjem imorru għall-agħar. Tant il-Kummissjoni Ewropea l-bieraħ fl-aħħar tbassir illi għamlet kellha tnaqqas l-istimi għat tkabbir ekonomiku ġewwa ż-żona euro. Dan propju għal din is-sena minn 1.2% li kien previst aktar kmieni matul din is-sena għal 0.8%. Dan ifisser li tkabbir previst tnaqqas fl-Ewropa aktar minn terz. F'kuntest bħal dan, wieħed kieku jistenna li la dawk ta' madwarna sejrin ħażin mela l-istess ser jiġri lil pajjiż żgħir bħal Malta. Imma fil-fatt ġara eżatt bil-maqlub. L-esperti Ewropej li qabel kienu qed ibassru tkabbir ekonomiku għal Malta pajjiżna ta' 4% issa qegħdin jirrevedu dak it-tbassir ekonomiku mhux l-isfel però l-fuq. U tbassir ekonomiku għad tkabbir f'Malta issa huwa ta' 4.6%. Dan ifisser li mentri qabel konna mistennija nikbru 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea, issa t-tkabbir ekonomiku f'Malta se jkun ta' 6 darbiet aktar mill-medja Ewropea. Pajjiżna is-sena li għaddiet kien dak bl-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. U skont it-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea stess, dan se jseħħ ukoll għal din is-sena kif ukoll għas-sena d-dieħla l-2025. Fejn tirrigwardja ir-rata tal-qatt hemm l-istess andament. Anke hawnhekk qegħdin naraw li pajjiżna se jkollu l-anqas rata ta' qatt fiż-żona euro kollha. Fir-rapport tagħhom l-ekonomisti tal-Kummissjoni Ewropea sostnew li ħassew li kellhom jirrevedu il fuq it-tbassir ekonomiku għal pajjiżna minħabba l-andament mill-aqwa li għaddej minnu is-settur turistiku Malti. Dan jiżid miegħu wkoll l-impetus pożittiv fil-konsum privat li huwa saħansitra aktar qawwi minn dak oriġinarjament previst. L-andament bla preċedent fl-esportazzjoni u fid-domanda domestika, speċjalment meta mqabbel mal-qagħda ferm għar tal-pajjiżi ta' madwarna, huma attributi ewlenin mill-ekonomisti barranin sabiex huma żiedu l-andament ekonomiku u l-aspettattiva ekonomiku għal Malta matul l-2024. Għandek ukoll il-fatt li f'pajjiżna ma kienx hemm bidliet fir-rata tal-imax. Dan huwa aspett ieħor verament importanti li qiegħed jagħmel differenza ċara fil-kwalità tal-ħajja tal-Maltin ikkumparat ma' sitwazzjoni fl-Ewropa fejn il-medja f'dik li għandha x'taqsam iż-żieda fir-rata tal-imax hija żieda ta' 4%. Dak jfisser illi fil-waqt illi fl-Ewropa numru kbir ta' ċittadini qegħdin jaraw żieda fl-ispejjeż finanzjarji tagħhom sabiex iħallsu l-imaxxijiet fuq il-loans tagħhom f'Malta dik iż-żieda mhijiex qed hemmhekk hekk kif l-imaxxijiet f'pajjiżna baqgħu stabbli. U bekk ma komplewx anzi ma żdidux il-piżijiet fuq il-familji tagħna mill-lat ta' investiment finanzjarju. Dan fil-waqt li l-investimenti sar aktar diffiċli fl-Ewropa kollha minħabba iż-żieda fir-rati tal-imax. It-tieni fattur ewlieni wkoll huwa l-istabilità li qed jipprovdi l-Gvern Malti fejn jidħlu il-kontijiet tal-enerġija. Il-fatt illi f'pajjiżna għal kuntrarju ta' numru ta' pajjiżi madwar l-Ewropa kollha, il-prezzijiet tal-enerġija f'Malta baqgħu stabbli huma l-aktar prezzijiet stabbli fl-Ewropa kollha qiegħed jagħmel differenza pożittiva fit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kif ukoll fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Fil-fatt tajjeb illi ngħidu illi bħalissa madwar l-Ewropa kollha meta mqabblin mal-2013 qegħdin naraw li l-prezzijiet tal-elettriku tal-enerġija bħala medja fl-Ewropa huma 40% aktar milli kienu fl-2013. Hawnhekk il-kuntrast ma' pajjiżna huwa wieħed qawwi
hekk kif Malta għandna prezzijiet tal-enerġija illi huma 25% orħos minn dawk illi kienu l-2013. Dan jikkonferma kemm ir-riżultati ekonomiċi mill-aqwa li qed niksbu bħala pajjiż ma humiex frott kombinazzjonijiet imma jirriflettu d-deċiżjonijiet strateġiċi ekonomiċi li qed nieħdu f'Malta pajjiżna. Li kieku pajjiżna mexa kif ried il-Partit Nazzjonalista li jekk jola il-prezz minn barra mela jola anke f'Malta kien ikonna l-istess riżultati li qegħdin naraw f'numru ta' pajjiżi Ewropej illi kif għedna fuqhom it-tkabbir ekonomiku, il-previżjoni ta' tkabbir ekonomiku qiegħed jiġkien. U għalhekk fit-8 ta' Ġunju għandna bżonn neleġġu politiċi li jemmnu f'din il-politika ekonomika progressiva li tara li toħloq il-ġid minkejja l-isfidi kollha li nistgħu naffaċċjaw. Ekonomija progressiva li tara li dak il-ġid mbagħad li jiġi krejat jitqassam man-nies. Ekonomija progressiva li tara li l-gvern jieħu fuqu il-pis finanzjarju ta' sfidi internazzjonali. Dan sabiex nipproteġu lin-negozji u fuq kollox inwiesnu il-familji Għawċin u Maltin. Grazzi, Steve. Mentri il-Partit Nazzjonalista tal-ħin kollu għaddej jgħid li Malta qed tissemma fil-ħażin barra minn pajjiżna, dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jindika eżattament bil-maqlub. Qed juri l-oppost. Jekk sempliċiment taqbdu u tagħmlu search tad-dokumenti li ħareġ il-bieraħ, issibu kwotazzjonijiet fosthom Malta tops the ranking with around 4% growth in both 2024 and 2025. Malta's labor market exceeded expectations. The highest increases were recorded in Malta. The Maltese economy continues to grow robustly. Inflation in Malta slowed down. Malta with the strongest growth projections for the current year. Qed nikkwota propju mir-rapport illi ħareġ il-bieraħ. Din hija il-Malta illi jaraw l-analisti indipendenti. Malta pajjiż ta' suċċess. Malta fuq qudiemnet, Malta illi dejjem tinsab tikseb riżultati aħjar saħansitra minn dawk previsti. Fl-aħħar snin affrontajna sfidi kbar, sfida waħda wara l-oħra, sfidi li ħadd ieħor kien qed ibeżza illi se jwasslu biex ikissru l-ekonomija tagħna. Imma realtà li mhux talli ma kissruniex, iżda saħansitra ġejna aħjar milli konna qabel. Mir-realtà fejn qabel 2013 il-Ministru tal-Finanzi kien jagħmel previżjonijiet tiegħu u qatt ma nilħqu dawk il-miri għal realtà inversa fejn il-miri illi qed jantiċipa l-Gvern Malti kull darba tnaqbżuhom issa anke kif ikkonfermat mill-istess Kummissjoni. Dan seħħ għax kellna gvern illi ma daħħalx austerità, imma li bqajna ninvestu fin-nies, fin-negozji u fil-familji tagħna. U dan wassal għal reżiljenza kbira illi fisret illi konna lesti għal kull eventwalità u kull sfida spiċċajna dawarnija f'opportunità għall-ekonomija tagħna. Issa jkollok min jgħid illi dan ma kellux prezz illi żdied id-dejn nazzjonali hija mistoqsija illi ssir. Ir-realtà x'inhi? Ir-realtà hija illi id-dejn nazzjonali llum huwa 50% tal-ġid nazzjonali, mentri lura fl-2013 id-dejn kien jaqbes is-70% tal-ġid nazzjonali u dan it-titjib fl-andament ekonomiku allura qed iwassal biex id-dejn f'pajjiżna d-deficit f'pajjiżna qiegħed jonqos brata akbar milli saħansitra mistenni mhux biss minna stess imma anka mill-analisti indipendenti. Mentri fi żmien gvernijiet nazzjonalisti l-Kummissjoni Ewropea kienet tbassar li d-deficit ta' pajjiżna kien se jkun akbar minn dak li kien ibassar l-istess Gvern Malti, kif spjegajtilkom issa qed jiġri saħansitra bil-kontra. Aħna qed ngħidu li se jkollna deficit ta' 4.5
fil-mija, il-Kummissjoni qed tgħidilna le ħajkolkom deficit ibaxx, deficit ta' 4.3%. Dik hija l-fiduċja li llum sirna ngawdu minnha. Element ieħor importanti li joħroġ mir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea huwa li fl-ewwel xhur ta' din is-sena kellna tnaqqis sostanzjali fl-inflazzjoni u din bla dubju hija xi ħaġa li l-Gvern kienet jimmira illi jilħaq. Dan huwa propju iż-żmien meta din l-amministrazzjoni introduċiet l-iskema stabilità li ma' skema il-Partit Nazzjonalista qed isejħilha skema perikoluża, ġab anke min jitkellem fil-konferenza tiegħu l-Partit Nazzjonalista biex propju attakka din l-iskema, imma fir-realtà u fil-prattika qed naraw kemm qed tibbenefika l-familji kollha kemm huma. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea huwa ċertifikat ieħor ta' tmexxija tajba ta' din l-amministrazzjoni. Qed nirreġistraw l-aqwa tkabbir ekonomiku, rekord fejn jirrigwardja l-qatt u rekord f'dak li għandu x'aqsam ma' ħolqien ta' impjiegi ġodda. Deficit illi fost l-aktar illi qed jonqos u inflazzjoni illi nieżla lejn 2% illi hija dik propju illi naspiraw illi nilħqu fi żmien illi ġej. Huma dawn ir-riżultati ekonomiċi illi jista' jkomplu igawdi minnhom il-poplu Malti jekk fit-8 ta' Ġunju li ġej nagħtu vot b'saħħtu lill-Gvern Laburista, vot b'saħħtu lill-kandidati kollha tagħna kemm għall-Parlament Ewropew u kemm għall-Kunsill Lokali sabiex iva pajjiżna il-Gvern Malti jibqa' miexi f'din id-direzzjoni ta' tkattir tal-ġid. Nirringrazzjakom ħafna.